Wara aktar minn 45 sija il-Pulizija u l-Forza tal-Ordni f'pajjiżna għadhom għaddejjin bit-tfittxija intensiva għal Salvatore Di Prima li sqalli ta' 49 sena suspettat li wettaq l-attentat ta' qtil taż-żewġ uliedu stess tard filgħaxija s-sibt li għadda. Jirriżulta mill-ewwel investigazzjonijiet li Di Prima ħal it-tfal fiż-żona tal-White Rocks f'Baħar iċ-Ċaq bl-iskop li jwettaq vjolenza fuqhom. It-tifla tiegħu ta' 10 snin ħarbet minn fuq il-post u kienet ili talbet għall-għajnuna. Fuq il-post il-pulizija sabu lil-ħuwa ta' 12 sena biġrieħ seri u żewġ titfal ittieħdu għal-kura fl-isptar Mater Dei. Il-missier li hu minn Katania ħarab minn fuq il-post. Rapporti fil-medja matul il-jum ta' tnejn qalu li t-tifel sofra ksur fl-iskutella ta' rasu u ġrieħi oħrajn f'wiċċu. Waqt li l-missier allegatament ipprova iħaġru bil-ġebel, da fil-waqt li t-tifla instabet marki monqa li jissuġġerixxu li xi ħadd ipprova jallaqa. It-tifla qalet li hawnhekk irnexxiela taħrab u titlob għall-għajnuna. Sattant it-tfittxijiet għar-raġel issuktaw fuq l-art u anke fuq il-baħar, inkluż bl-għajnuna ta' drones. Bil-pulizija mod teskludi xejn f'dan l-istadju. One News informat li l-karozza Taljan instabet fil-viċinanzi fejn seħ l-inċident. Minn barra dan instab ukoll il-mobile tal-allegat aggressur fuq il-blat f'Baħar iċ-Ċaq. Fih jingħad li instab messaġġ mit-Taljan stess fejn iddikjara li qatel l-ibnu u li hu rrid item ħajtu. Rapporti oħrajn qalu li ma jirriżulta l-ebda rapport ta' xi vjolenza domestika preċedenti mir-raġel la fuq l-eks mara tiegħu u lanqas fuq uliedu. Il-Pulizija appellat li kull min għandu xi informazzjoni iċempilla anke b'mod anonimu fuq in-numri 2122 4001 jew 119 inkella imur fl-eqreb qassa tal-Pulizija.